Nilqakom għal-programmi ħort warna. Il-lejla ħan nitkellmu ma' ġiex persuni li waħda minnhom veru nafa, nafa sew kollega tiegħi, ħabiba tiegħi, u persuna li għadni kif iltqajt miegħu verament nirringrazzjak Cliff Zani Stevens li inti ġejt fuq dal-programm u Julian Grima nafuha bħala psikoterapista li ta' spiss insaqsija biex tiġi fuq il-programm li ħallum ħan nitkellmu fuq suġġetti differenti fil-verità. Nitkellmu fuq suġġett li dal-aħħar kien hemm ħafna hype fuq domestika violenza fid-dar, però nitkellmu fuq crime ukoll. Għaw Malta qed nindunaw li iktar ma nikbru fil-popolazzjoni, iktar ma nsiru nies li iktar noħorġu, iktar hemm żgħażagħ li qed jiġu minn barra, ma jfissirx li din hija raġuni, però sfortunatament għax is-soċjetà tinbidel qed ikun hawn iktar reati. Forsi is-sens ta' sigurtà li konna nħossu 40 sena ilu għaw Malta forsi qed tinbidel. Palma qed tinbidel madwar id-dinja kollha. Naħseb aħna rridu nindunaw li tħanna fl-Ewropa u ma tħannix fl-Ewropa l-affarijiet perfetti biss, ma tħanna fl-Ewropa u sirna jisna pajis li qegħdin qed ngħixu bħall-Ewropa. Ġifieri jkun hemm ftit minn kollox. Allura, Julian Grima saqsejta biex tiġi fuq il-programm għax hija chairman ta' Victim Support u ħadd titkellem magħna fuq is-servizz li huma jagħtu b'xejn. U Cliff Zamin Stevens dal-axħar għal-kem iktar naħseb ħajkun famus għax zgur għandek talent li dal-axħar kellek il-kunċert li verament kienet kunċert bellezza. Però mill-esperienza personali tiegħu beda dil-fondazzjoni Marcy Foundation. Ekko. X'taqt insaqsik, Cliff? Meta inti tares lura? U tħares lej il-ħajja tiegħek. X'inhuma l-affarijiet li inti sib diffiċli fil-ħajja tiegħek lillum qed iddawwarhom u tiżhom biex tgħin il-ħadd ieħor, jien ngħidu hekk. Mhux problema, ma naħseb ħajti tant għaddejna minn affarijiet li jisek meta tkun għaddej minn dawn l-affarijiet tħossok li dik hija r-realtà tiegħek. Allura as such, sfortunatament forsi dak iż-żmien kont nemmen li dik hija l-ħajja tiegħi allura li nara tnara kif ħajrnexxi l-inkompli sejjer. Ovvjament tara inti forsi naffa milli oħra jew tara s-soċjetà, tara lin-nies li huma għaddejjin b'ċertu mod differenti ħafna minn tiegħek. U tinduna li forsi hemm ċertu problemi, però tħoss li minn naf li dak iż-żmien aħna konna jien ommi u hija pereżempju dejjem ridu inkunu hemm għal xulxin insibu the strength biex aħna nkomplu sejrin flimkien biex bekk inkomplu nagħmlu l-ħajja. Però le it-tfulija l-ħajja ma kenitx faċli laqgħa xejn, però din hija ommok fuq. Ekku. Din hija ommok. U ommok jisima Marceline. Marceline. Però kulħadd jafu bħala Marcy. Marcy. Eżatt, allora. U sfortunatament m'għadix. Sfortunatament ħallitna f'Novembru li għadda. Ok. Kważi sena. Kważi sena, ħana l-qosen issa dal-waqt. Ma kienet, I mean, kienet trauma ovvjament din għamet u mietet kind of thing. Allura ma kienx hemm dak il-moment fejn tħadd ippreparar ruħek biex għax taf x'inhu ġej. I mean dejjem diffiċli. Però naħseb meta jiġri hekk issek iktar tibqa' taħta u iktar tibqa' taħt trauma. Mbagħad jiena ma nafx il-fondazzjoni il-pillars li aħna qed we raise awareness fuqhom dawn il-kwistjonijiet huma affarijiet li they're very very close to me, either il-familja tiegħi u ħbieb tiegħi għaddejjin minn waħda minnhom. Meta inti titkellem fuq il-familja tiegħek u titkellem fuq minn xi xaddejt. X'inhu l-affarijiet li intom għaddejtu minnhom? X'inhu? Mela, mainly, palissa aħna l-ewwel pillar li aħna l-lonċajna hija l-violenza domestika. Okay. U hija sitwazzjoni li aħna bħala familja, sa familja ma ġiet insemmi l-tzijiet, il-familja jien ommi u hija. Għaddejna mill-violenza domestika għal iktar minn 20 sena. Kien beda l-ewwel missieri u mbagħad il-partner li kellha ommi. U kienu momenti diffiċli ħafna, I mean, jiena dejjem ngħid li fil-ħajja hu importanti ħafna li ovvjament inti dejjem tmur is-sipplajnuna u inti dejjem li għandek
titkellem ma dawk li huma qrib tiegħek u tmur psychologist, etc. jew ikollha ħafna possibbli tista' tmur għall-għajnuna. Però ma ridx inkun dak li ngħidlek jekk inti għaddej xi ħaġa titmur titkellem u tajt kulħadd. Meta kont żgħir, kont għaddej minn dawn l-affarijiet. Konsept għajnuna? Meta tkun żgħir, ma tkunx ma tibx li tifhem eżatt x'inhu jiġri. L-għajnuna li jiena sibt hija li qatt ma naħseb ma forsi ma ħbejt daqshekk li hemm dawn il-problemi. Allura sibt ħafna nies pereżempju xi teachers tiegħi li kienu l-iskola li kienu dejjem vera jgħinuni u jismawni u din hemm għalija. It-tsijiet tiegħi jiena dak it-tip ta' persuna li naqbad immur fim tinidħol għand it-tsijiet and I'm just there like għandi bżonn noqgħod taw jew li nitkellem magħkom jew mal-kuġini tiegħi. Jiġifieri dejjem sibt isu support, però ħadd qatt ma kien jaf naħseb is-serjetà li inti ta' sitwazzjoni li konna din fija. Din hija sitwazzjoni fej dejjem qed you carry a lot of shame u ċertu mistħija ma tkunx ċert jekk il-ħaġa hiex vera tiġri, tant naħseb tidħol imbagħad psikoloġiku il-problema li ovvjament ma tistax you come to terms with that kind of thing. Issa kissir kważi normalità li. Le ekku, jiena dik il-problema, aħna persa konna żgħar ħafna dik kienet in-normalità tagħna. Iktar robot ma jgħaddi żmien, ovvjament jiena ma bdejt nikber u issek iktar tifhem x'inhu jiġri u tara l-problemi x'inhu huma, mbagħad hemmhekk tibda vera tirrealizza li le l-affarijiet mhux qegħdin tajjeb u something has to be done. Però mbagħad hija moment fejn lilhom jiena ovvjament nirrispetta lilha because it wasn't my call, din inti din kwalinkwa tip ta' rehab, issa ħna nitkellem fuq dar merħba bik pereżempju. Inti ma tistax taqbad il-ġaħat taqbad titfaw hemm against their will, dan huwa dejjem meta huma persuna malesti u li trid titla' ovvjament hemm ħafna backstories li ovvjament ħafna biża u ħafna problemi biex inti titlaq dik is-sitwazzjoni minn mi faċli assolutament xejn. Però fl-aħħar għamlet il-flimkien id-deċiżjoni u ħadni hemmhekk għal for the safety of her own self, kind of thing, għan kalina. Julian, għan kelme kissa bħala ġiex ruoli, għamin inti terapista. Umbar in terapista u koll at chairman ta' victim support, pero għan iklu victim support nar ktar tard. Bħala terapista, fl-esperienza tijak, għamin, anki jina l-esperienzi li jina innis li mamin il-tajt, pero għan saqsi li lek. Meta inti tiltaqa' ma' adulti li kien ikunu għaddew minn żmien ta' violenza domestika jew xi tip ta' abbuż, eċetera. X'inhi r-riżultat? Ir-riżultat ta' dawn il-persuni? Marilla, jiddependi meta tintaqa' magħhom. Jekk tintaqa' magħhom ġimgħa wara li jkunu telqu' mid-dar, pereżempju, ħa tintaqa' ma' persuna traumatizzata. Ħafna mill-klijenti li ħidimt magħhom jiena u għadni naħdem magħhom, da għandek bżonn miserjalment sena sentejn biex tingrana u terġa' tibni xi tip ta' ħajja. Ħafna nies jitilqu mid-dar bit-tfal, m'għandhomx fejn imorru, l-ewwel sena toħorġilhom ġeneralment xi tip ta' post-traumatic stress disorder, ġifieri jgħixu l-abbuż li kienu qegħdin fih. Jibqgħu jisolm. Iħossuhom paranoid ħafna li dik il-persuna li kienet teddidhom daqshekk vera ha tassa li tagħmilhom id-deni li qalulhom. So fl-ewwel sena żgur ħadd intaqa' ma' persuna b'ħafna biża. Plus mbagħad hemm il-problemi ġenerali, daw minn fejn ħajjaqilgħu il-flus. Jekk għandhom tfal żgħar u ilhom jaħdmu pereżempju, daw iridu jaraw fejn ħajjgħixu, minn ħajżhom ilhom it-tfal, minn fejn ħajjaqilgħu l-għexin tagħhom. Ħafna drabi jibdew l-qorti pereżempju, allura dik hija xi ħaġa vera traumatika terġa' x'inti tintaqa' mal-persuna li għamlitlek daqshekk deni, għandek problemi ta' tfal li wkoll qed jikkopjaw mal-bidliet kollha. Ħafna drabi jkollok il-perpetrator, ġifieri dak li wettaq l-abbuż li jgħeddet it-tfal jew jipprovajda warhom kontra l-ġenitur lieħor. Issib li hawn problema li huma nafx jekk inti għaddejt minnha wkoll. Li pereżempju jekk mara ejja nsemmu mara għax issa tkun raġel ikun ġifieri għaddej minn violenza, però I mean, ma nafx sfortunatament, ħajma sfortunatament.
iktar nisa ibatu f'dis-sitwazzjoni. Issib nisa li meta jagħmlu deċiżjoni, per eżempju, li jridu separazzjoni għax ikun hemm xi tip ta' abbuż mhux biss fiżikali għax xi kultant l-emozzjonali jkun għar. Li dejjem tisma' xi ħadd iniżlek, dejjem tisma' xi ħadd jirid jikkontrollak, dejjem tisma' xi ħadd li ma jagħtix każek u jneħħilek l-identità tiegħek. Għamin dik hija xi ħaġa ta' realtà wkoll. Meta mara tagħmel deċiżjoni u tagħmel deċiżjoni li titlaq, issib li jkun hemm problemi legali li il-perpetrator, ġifieri il-persuna li il-partner ikollu dritt jibqa' jkollu dritt jieħu tfal. Ġifieri din mara taf li għalkemm dar raġel mhuwiex sejf, forsi jixrob wisq, abbużiv, jgħid ħafna affarijiet li huma emozzjonalment negattivi, xorta jibqgħu bid-dritt li jieħdu tfal. Din hija sitwazzjoni reali, le? Well, aħna qed nitlu f'qasam totalment differenti mbagħad għax aħna qed nitkellmu fuq liġi. U liġi fortunatament jew sfortunatament irid ikollok avukat tajjeb u l-avukat tajjeb jista' jirbaħlek fuq bażi ta' x'jista' jsib bħala provi. Jiġifieri jekk inti jkollok vittma li qatt ma marret għand il-pulizija, qatt ma kien hemm rapporti, m'hemmx video jew messaġġi, jiġifieri m'hemm l-ebda prova, hija diffiċli li inti tkisser relazzjoni bejn it-tfal u l-missier jew vice versa. Jiġifieri jrid tkun hemm ħafna xogħol. Inti qed narak se kienet esperjenza tiegħek. Naqbel perfettament magħha għandna sfortunatament kien żmien ieħor, allura kien ħafna problema mal-pulizija dak iż-żmien pereżempju. Ħafna liġijiet kienu għadhom ma sarux naħseb fissi pal-medin issa. Allura aħna konna nispiċċaw immorru hemmhekk narrapportaw is-sitwazzjoni imbagħad nerġgħu mmorru d-dar, jiġi batuna d-dar. U tibda tgħid imma għadna kif għadnilek aħna eżattament minn xi aħna għaddejjin u x'għadu kif ġara. Kif inti qed tibatna hemmhekk? Iġvien inti kont, intom kont tmurru għand il-pulizija. Kont tispjegaw li hemm il-vjolenza li ma nimmaġinax vjolenza biss, nimmaġina li anke il-sitwazzjoni kollha l-mod kif ekku, l-mod kif għadek kif għattinti hemm il-vjolenza domestika bħala swat hija kara ħafna, però the emotional abuse hija dejjem ikbar għax inti ovvjament bħala persuna qed iġġelhom they become your own property and they lose their own sense of self. Allura inti iktar qed issir titkisser bħala persuna. Però ħa min dejjem raġobatuna ġifieri aħna mbagħad kellna nsibu dik il-coping mechanism ta' kif aħna ħankomplu nkampu f'din is-sitwazzjoni. Li mbagħad fortunatament naħseb tiġi problema għax mbagħad meta ommi mbagħad sabet partner ieħor. Kien hemm ħafna żmien fejn ma bqajniex immorru għand il-pulizija għax konna nafu li għalxejn ħammorru. Sfortunatament il-liġijiet inbidlu, l-affarijiet impruvjaw, ġifieri misna morna qabel. Però mbagħad ovvjament meta morna mbagħad sibna ħafna jnuna, ġifieri jiena mhux qed ngħid il-pulizija fim diżastru imma once li morna mbagħad wara li jerġa'. Ġifieri tara differenza, ġifieri sitwazzjoni impruvjat. Impruvjat ħafna u sitwazzjoni qatt trid timpruvja ħafna wkoll. Però iva minn 20 sena ilu sa issa jiena personalment rajt ħafna improvement kbir fil-mod ta' bħala support u anka li understanding ta' sitwazzjoni, ġifieri we worked well together. Però dan bħalkollox fil-ħajja, jmin għad hemm ħafna training xi jsir, għad hemm ħafna understanding xi jsir, speċjalment bil-liġijiet il-ġodda, għad hemm ħafna perspeċi biex kulħadd jaf eżatt x'inhu huma l-liġijiet tagħhom, dik hija parti mill-foundation tagħna li qed nagħmlu biex aħna noffru l-liġijiet. Jkun hemm iktar opportunità nitkellmu fuq il-foundation dalwaqt jiġifieri dik hija skop tiegħek u li jkun hemm li n-nies jafu x'jistgħu jagħmlu. Għandha ħafna skop saħħa, mainly hija l-awareness li n-nies iridu jkunu jafu għax ovvjament dan panna aħna meta konna dejjin minna din il-ħaġa ma konniex nafu li hemm dar meħba bik. Laqgħa skont tu tafu. Ma konniex nafu le. U ħafna nies ma jafux naħseb bil-providers kollha li hawn, min tantaw u tantaw n-nies b'dik il-vokazzjoni li jridu jgħinu, però sfortunatament ma forsi ħafna nies ma jafux bihom. Jew jibżgħu jew. Jew jibżgħu wkoll aħa, però aħna dik il-main thing tagħna li rridu put it out there li lajnuna qiegħda hemm u hawnhekk fejn tista' tmur. Meta kont żgħir u għalkemm missierek kien fehmt abbużiv, xorta ta' kont tobu. Interessanti relazzjoni. Ifhem, meta inti tara l-problema tiegħi din, jiena l-ommi konna verament close.
dejjem konna close. Allora inti meta inti tara l-ommok għaddejja minn dawn il-problemi kollha u minn taddejja minn dawn minn din it-tbatija kollha u l-fatt li missierek jitlaq mid-dar meta inti kellek minn 7 snin, tħoss li hemm xi ħaġa nuqqas ta' ċertu realtà u l-affarijiet mhux din tajjeb. Jiġifieri ma nistax ngħidlek li il-problema naħseb li ma kienx hemm ċans insir naf xi ġifieri tħobb lill-missierek. Jina qatt ma kelli dik il-familja fejn nista' nifhem id-dynamics u kif taħdem familja. Jiġifieri sfortunatament ma kellix xi ċans n-esperjenza familja xi ġifieri u x'inhi u kif taħdem. Ġifieri, aha. Għax ikun hemm sitwazzjonijiet le ġew fej pereżempju jagħmlu deċiżjoni li hemm bżonn li nneħħu tfal mill-familja. Meta konna naħdem mal-Caritas kienet sitwazzjoni li konna infittxuha. Però ta' spiss konna nsibu li tfal ikun jridu jibqgħu f'ambjent abbużiv, naħseb. Well, li jiġri wkoll kultant hija li ħaneħdu eżempju ta' Maram Sawta. Issa jkun ukoll fejn hemm ħafna teddit u emotional blackmailing li l-missier jew jeddidhom it-tfal jew jimmanipulhom biex huma jemnu li l-om miġġelu jiġipru hekk. Jiġifieri dawn mbagħad hija sitwazzjoni dangerous ħafna jekk inti kollok is-subien u l-missier qed jgħallimhom li għax l-om ma preparax li kell kif suppost jew għax ma ħaslitx il-ħwejjeġ fil-ħin. Ħaqqa li taqla xeba ovvjament qed tgħallimhom kif iġibu ruhom huma fil-futur f'relazzjonijiet oħra. So jkun hemm raġunijiet għax xi tfal ħafna drabi jibqgħu attached ma' persuna abbużiva. Għax mhumiex qed jitgħallmu li dik l-imġimba hija ħażina. U ta' innoċenti li huma ħafna tfal ikunu attirati lej the stronger parent. Għax iħossuhom forsi iktar sejf aħjar nkun miegħu milli naqlaħħa bħala. Interessanti, int m'għamilx hekk. Ħafna interessanti. Le, fem, fil-ħajja kulħadd differenti u kulħadd nas bireaġixxi. Aha, għax kulħadd differenti, veru. Aha, aha. Però jiena le, jiena dejjem ovvjament qbist. Dejjem intħalt. Veru. Xi dik il-problema tiegħi, aħna nindaħal ħafna. Kont indaħal? Ħafna. Meta nara jiena. Ma kontx taqlaħħa meta kont indaħal. Le, l-problema hi li ma kontx għax huma kienu tant kienu intiżi fis-sitwazzjoni tagħhom li mbagħad tara dan it-tifel ġej żgħir bejn żewġ adulti. Jaqbad jajjat magħhom kind of thing. Isem, they're taking a bit aback. Ovvjament inwaqqaf jiena sitwazzjoni u nħossib lil ommi biex ovvjament ma tkomplix taqla għaddejja minn dak il-problemi kollha. Kien jirnexxielek? Għal dak il-moment. Ma mbagħad 5 minuti wara jerġgħu jibdew. Jerġgħu jibdew. So kienet ħaġa li. Ġifieri inti ħassejtek protective ħafna li jommu. Ħafna. Lele, hekk titkun dak il-ħin, I mean, issek tajt jekk ma kontx hemm jiena x'jista' jiġri, jiena dik il-problema tiegħi li kelli jiena inni issa xahar snin ngħix Londra. Jiġifieri sfortunatament għamilta xahar snin dejjem taħseb li ma x'inhu jiġri imma forsi ġara xi ħaġa issa m'inhiex hija temm, allura ma nafx eżattament. Dejjem tibqa' tinkwieta. Dan pal, pereżempju, aħna meta mbagħad spiċċajna tlaqna minn imħerba bik. Tibqa' dejjem tiċċekkjek forsi mhux hija temu jew qed jiffollow jagħna fatt kien hemm momenti fej l-stalking mbagħad jerġa' hija problema oħra ta' wara. Sfortunatament il-ġerni hija twila ħafna sakemm inti terġa' forsi naf tkompli bil-ħajja normali għamin xi normali. Importanti s-support. Le, s-support huwa importantissimu ħafna. U inti sebt support, ġifiri fit-tix support? Jina, wara, aħa, għamijin inni moran psychologist, nasab xie 10 snin u college, ġifiri, I owe a lot to my psychologist, ġifiriment għaddejna minn ħafna ferit fl-imkien. Allura, jina nħosni, u għahet minn dawk il-momenti, dejjem hekk ngħid u ngħid il-kulħadd, jina għandi ħafna passjoni li psychologist, like vera importanti li kulħadd għandu jmur, anke jekk għandek ħajja perfetta, aħseb u wara. Però huwa moment li jiena nesperjenza u ħafna nies nafu li esperjenza u li meta inti tkuni għandek is-sija session tiegħek huwa moment fej l-iktar tħossok safe u fej ħadd, I mean, psychologist tiegħek is not judging you. Eżatt. Huwa wieħed mill-ftit momenti li tesperjenza. Tgħinek ħafna għax inti taf li hemmhekk hija tema għax il-persuna li għandek quddiemek vera tridlek ġid u vera trid taħdem miegħek u vera trid l-aħjar għalik.
Iġifiri naf li jemmek għet nitkellem u najdu kollox u għet nipjana u paspeċi jiena kif għandi nkompli bħajti u biex tkun iktar it-tejjeb. Naseb, meta persuna taddi minn situazzjoni abbużiva, hija importanti li ssib safe place. Interessanti kif inti pereżempju anke teachers konta f'dom. Jien naħseb dawn huma l-affarijiet li verament għenuk, li inti kapaċi tkompli tafda għax fdajt l-ommok. Eżatt. Stajt tafda. Huma il-coping mechanism, naħseb kulħadd għandu l-coping mechanism tiegħu. Minn dejjem kont taf li tista' tkanta? Dal. Le, jiena aħa, jiena minn dejjem kont inħobb inkanta nħobb il-palk. Kien ikunu momenti tiegħi fej l-iktar iħossni wkoll safe għax jgħat waħdi u qed forsi jew I'm playing a role jew qed il-mużika li qed nagħmel dejjem jiena tolqotni b'ċertu mod. Allura dejjem ħassejt aħa isa forsi escapism like qed naħrab ir-realtà u jgħat din id-dinja ta' mużika u ħafna emozzjonijiet. Fil-fatt anke meta matet il-mama ġimgħa wara konti qatt on tour. Nagħmel opera konti qatt barra minn Malta. U dak iż-żmien tant kienet ovvjament esperjenza li għastaf x'in tagħmel li jiena għadtilhom il-kumpanija they were very nice u femu, ovvjament. I didn't give them a choice. Però I have no doubt. They sabu li kien hemm xi nies oħra bħal understudies li they could have gone on, etc. Mina għadtilhom għadtilhom minn fehm, għadtilhom jiena ma nafx x'in nagħmel, ma nafx kif għandi ngħix ħajti, jiena snin li tnerġa' nibda ngħix ħajja mingħajr ommi. Però nixtieq niġi nipprova u nara kif immur. Imma aha, kienet tant kienet therapeutic naħseb il-fatt li kont qed naħdem u nkompli nkanta u qed nagħmel din l-opra li għenitna ħafna. Però ovvjament kulħadd isib il-way tiegħu, il-mod tiegħu kif jikkopja. Ħanibqgħu għar-reklami, però wara r-reklami ħanitkellmu iktar fuq victim support għax naħseb importanti li aħna nifhmu li hemm servizz li verament jgħin ħafna nies. U importanti nkunu nafu li kollox b'xejn, jiġifieri tajjeb li nafu kemm jaħdmu daw in-nies u jagħtu servizz u jgħinu s-soċjetà. U ħanitkellmu wkoll fuq Marcy Foundation. Però qabel ma nagħlqu għar-reklami nixtieq li nisimgħu u naraw il-videoclip ta' Cliff u Ira kanzunetta ta' żmiedi xemx, okay, l-isbaħ kanzunetta Maltija li hija. Ejja naraw il-video u narakom wara l-reklami. Lura fl-studio ma' Julian u ma' Cliff, verament qed nieħu pjaċir dal-għodu, qed nagħmlu recording fil-għodu imma verament qed nieħu pjaċir l-tajt miegħek Cliff. Ekku, l-ewwel darba. Karattru bellezza. U Julian, ovvjament, dejjem nieħu pjaċir niltaqa' magħha. Int saqsejt fuq il-video, għax veru nħobbu l-video, ma għatlek il-nis fil-video. L-atturi fera tajbin. Veru tajbin. Jien għatlek li kull-manna wħed għattur ġew f'Pisani, però l-oħrajn huma kollha familja u ħbib tiegħi. Familja u ekk, għamin kuġini tiegħi u xi ħbib tiegħi li ovvjament kelli bżonn ħafna nies kif qed naraw. Biex għax hi l-ħaġa f'min tal-video li aħna provajna nuru parti minn kull pillar li aħna qed nirrepreżentaw bħala foundation. U l-messaġġ vera ħareġ u vera ntlaqat tajjeb li jiena kienet sorpriża li għax din tkun fil-ħajja tkun idea, però mbagħad meta toħroġ hemm ma tafx inti kif ħadd intlaqat jekk mhux ħajjin ftiegħem il-messaġġ u kollox, però le, it's been very, very overwhelming. Ira Losko, kienet, x'kien ħsibt fija, kienet xi ħaġa idea tagħkom? Ira Losko hija bniedem speċjali ħafna. Jiena qatt ma kont ħdimt magħha qabel, bdejt billi ovvjament hija approach lilha u lill-manager tagħha biex tkun il-guest tiegħi fil-kunċert tiegħi, jiena ndika familja l-kunċert tiegħi l-10 anniversarju. Minn hemm bdiet, però in the meantime, sfortunatament ħallitna ommi. So in the meantime kont krejajt il-fondazzjoni, the Marcy Foundation. U kont xiex bidea li nixtieq bħala biex nillonċja il-foundation, nagħmel xi ħaġa biex niddedika lill-ommi. Sa xemx kienet waħda mill-kanzunetti favoriti tagħha. Allura ħassejt it was very apt li jiena nikkrea forsi verżjoni ġdida tas-song very classic song xemx. Biex ovvjament tillonċ il-foundation, kellimt lil-lira wkoll fuqha u domna ftit naraw x'en għamlu, għax ovvjament xemx tgħidlek it's a bit cliché, tant kulħadd jagħmilha, etc. Però jiena tant
kon daħal frasi li dik hija l-kanzunetta ta' ommi u dik jiena ħanamel. Hew mhux kien tħobba dik il-kanzunetta. Ħafna. Le, her favorite song li kull meta tismagħha ġifieri għandek ħafna emozzjonijiet. Imma le mbagħad ħdimna fuqha min domna ħafna naħdmu fl-istudio biex nikkreaw ukoll xi ħaġa ftit differenti. Però verament, aha, le mare tajjeb and ultimate we're thrilled bil blend result. Le. Jiena naraw joħorġu li dmu. Għax, ija, tazmini, fimt xemx, kbirt nisma il-kanzunetta, allura nifta. Mija, wahda li t-nevedajz naħseb, ija tanti ja klasik. Wahda mill-lisba, kanzunetti Maltin li għanna. Julian, Victim Support Malta. Tista tajdena naqra fuqa, tista tispiegana naqra Victim Support Malta. Xini l-ideja wara Victim Support Malta u xoll li qed tagħmlu? Ok, so Victim Support Malta hija NGO. Aħna qegħdin tim ta' nies li noffru counseling u terapija b'xejn lill-vittmi ta' kull tip ta' reat. Jiġifieri minn kellu esperjenza ta' ser, minn violenza domestika, rape, sexual assault, cybercrime, cyberbullying, minn kollox. Jiġifieri jekk inti vittma ta' reat, tista' tiġi għandna u wara assessment aħna nagħtuk counselor jew terapista u biex ngħinuk. Parti oħra tas-servizz tagħna huwa li nagħtu free legal consultation. Ġifiri natuk l-informazzjoni, dipendi fuq ir-reat li inti esperjenzajt, untuk informazzjoni xinu mad-drittijiet tiegħek bħala vittma. Nissapportjaw il-klijenti tagħna biex isibu avukat jew nibatuhom għand avukat li aħna naħdmu magħhom. U għalkemm dawk huma l-ġiex servizzi li nagħtu fil-verità aħna ħanajdlek aħna tim żgħir imma passjonati ħafna fuq dak li nagħmlu. Aħna ġifiri jekk ikonna klijenti li qed jibżgħu li mmorru l-qorti aħna mmorru magħhom. Għandik eżempju żgħir kienna klijenta darba marret il-qorti u ma kienx jew tqatt tal-qalt sit ma niftakarx kienet l-istorja. U l-persuna li marret magħha neżgħat u taqa' tal-qalt sit tagħha. Jiġifieri aħna sadak l-estrem naslu. We handhold victims ħafna. It-tir tagħna, l-ultimate goal tagħna huwa li l-klijenti tagħna ma jkollniex bżonna. Li ma jkollux bżonn is-servizzi tagħna li huma tant imorru tajjeb li jissaħħu u jkomplu ħajjithom. And that's what we do. Kif jirnexxilkom tagħmlu dax-xogħol kollu toffru s-servizz b'xejn? Kif jirnexxilkom? Tgħixu, tħallsu. Il-flus, I mean... Well, miex faċli. Le, miex faċli li tagħti servizz b'xejn. Le, miex faċli xejn. Aħna jkollna bżonn nagħmlu ħafna fundraising. Pretty much nittallab meta nista' għax nemmen ħafna f'dak li noffru. Tiftakar li aħna jkollna ħafna klijenti jekk inti taqbad pereżempju mara li qed tbagħti violenza domestika di l-qasta f'xlaqata persuna li għadha kif iġġiet irrejpjata telqet mix-xogħol jkun hemm ħafna chaos. L-aħħar ħaġa li għandhom bżonn jinkwetaw fuqha hija kif ħajħalsu għat-terapija tagħhom. Min jaffordja jew min meta jiġi fuq saħħ jista' jaffordja jtuna donation, dik okej naċċettaw, ma fl-aħħar mill-aħħar aħna nemmnu li min ikun qiegħed fi kriżi hemm nitlu aħna u jsibu s-support tagħna. So fundraising, nippruvaw nagħmlu kemm nistgħu fundraising biex nkunu nistgħu nagħtu servizz f'xejn. X'inhi l-iktar x'inhu huma l-iktar nies li jiġu għandkom? Jien naħseb hemm bżonn li n-nies ikunu jafu iktar fuq is-servizz tagħkom. Naħseb hawn ħafna nies li qed ibatu u laqas jafu fil-verità b'dal servizz. Hawnhekk nitlu nsaqsik naqra fuq Marcy Foundation għax naħseb daveru opportunità li għandkom Marcy Foundation li tgħinu n-nies ikunu jafu b'servizz bħal victim support. Però l-iktar nies li jiġu. Issa, x'inhu huma l-iktar nies li minn xi qed ibatu li żied, minn x'inhu huma r-reati, x'inhu huma? Ma nistax ngħidlek x'qed ibatu l-iktar in-nies f'Malta. Nista' ngħidlek min jiġi l-iktar għandna. Okej.
U min jieġi liktar għandna ġifier dawn huma nies li they're coming forward for help. Ma jfissirx li n-nies kollha li jmorru għand il-pulizija, pereżempju, jiġu għandna. Aħna nieħdu ħafna referrals, pereżempju, mill-Appoġġ, minn homes, shelters, mill-pulizija, mill-victim support units tal-pulizija u nies li jirreferru l-xurxin ġifieri. Ma saqsik xi ħar ħanwaqfek. Għax għaw Malta naqra żgħira. Jiġifieri għaw Victim Support Unit u Victim Support Malta. Iva. Victim Support Malta. Jaħna, jaħna l-NGO. Jintom Victim Support Malta, NGO li toffru terapija, etc. Yes. U l-Victim Support Unit hija unit naħseb ta' xi tliet minn nies, pulizija u student counselor li huma tal-pulizija, jiġifieri jiġu min imur għand il-pulizija għandu ċans li jista' jitkellem mal-Victim Support Unit. Huma jidderiġuhom u jagħtuhom ħafna support tul il-proċeduri. Aħna naħdmu ħafna flimkien, jiġifieri għandi ħafna rispett għat-tim tal-Victim Support Unit. Però jista' jkun in-nies kultant jitħawduna, kultant jitħawduna. Bħala tip ta' klijenti li naħdmu magħhom, sfortunatament l-iktar u najt sfortunatament għax ma nixtieq li ħadd jgħaddi minnhom dawn l-affarijiet. Rape u sexual assault. Naħseb jekk m'iniex sejra żball għandna 34 active clients. Mhux minn dis-sena biss imma previous u minn dis-sena għandna xi 17 li qed jużaw is-servizz tagħna. Dak li jkun jgħid 17 mhux numru għoli. Aħna nippruvaw kemm nista' ma tantx nagħmlu PR, ma tantx nitkellmu, ma tantx imorru fuq il-medja fuq is-servizz tagħna għax jiena ma nemminx li għandna bżonn waiting list. So aħna nieħdu kemm nistgħu u ħadd ma jrid jistenna, ġifieri nippruvaw kemm nistgħu li a victim of rape or sexual assault can be seen within that week. Għalija dak huwa numru kbir ħafna. Għadin aħna dak in-numru kien sawwissu, ġifieri min jannar sawwissu. Dak imbagħad l-iktar li konna domestic violence. Domestic violence. Marcy Foundation, iskop primarja, inta tajt awareness. U inta tissemmi x'inhu huma il- Mela aħna għandna ħames pilastri. L-ħames pilastri huma l-violenza domestika, l-abbuż ta' droga, l-abbuż fuq it-tfal, mental health u HIV. Huma ħames, aha, kwistjonijiet kbar ħafna. Kif deċidejt daw il-pilastri? Kif spiegajt lek qabel, tantu ma issues li laqtu lili personali ħafna, jew nies li nafjena għaddej minn daw il-problemi, li naf l-stigma u t-tabu li they carry with it. U nħoss li tant pala soċjetà forsi miex daqshekk accepting u miex daqshekk supportive, li jekk inti ħa tifhem iktar u ssir iktar aware li daw l-affarijiet qed jiġru, daw l-affarijiet jista' jolqtu lilek lil xi kollega tiegħek, lil xi ħabiba tiegħek, lil xi membru tal-familja tiegħek. Kulħadd ġie affettwat b'daw il-pilastri b'mod jew ieħor. Unħoss li jekk, I mean, this is not an overnight thing kind of thing, però jekk bħala soċjetà ssir iktar naħseb accepting għal dawn l-affarijiet, il-vittmi iħossuhom iktar komdi li jew ħajitkellmu fuqha jew saqsu għall-għajnuna. Jew saqsu għall-għajnuna, esattament. Ovvjament jiena m'iniex waħdi hemmhekk għandi tim kbir fosthom lil Julian li hija parti mill-board tal-Marcy Foundation ukoll. Ġifieri inti tista' tispjega, ġifieri inti m'għandkom board. Absolutely, mela, lele jiena għandi mhux I mean jiena din mhux ħaġa ta' waħdi li deċidejt nagħmel, din hija ħaġa li. And Julian is on the board pala. Julian is on the board, she's obviously our psychologist u l-advisor tagħna li jiena ħassejt li huwa importanti ħafna li plus li Julian hemm il-personal experience ukoll li kienet il-psychologist ta' ommi. Jiġifieri it's a very beautiful special relationship li għandna wkoll. Però ħassejt li huwa importanti ħafna li jiena jkolli xi ħadd li nafda u li ovvjament huwa intis fin bħala professjonista f'dawn l-affarijiet jiena qatt ma ħankun dak li ħanajt lilek x'għandek tagħmel, I'm gonna diagnose you with anything, jiena I'm only human, jiena vittma wkoll, però ma nista' qatt ngħidlek x'għandek tagħmel. Allura lek għandna nies bħal Julian li she can guide us. Min hemm x'tip ta' nies hemm fuq il-bord? Mela n-nies li hemm din jiena imbagħad għandna il-Martina Borg Stevens li hija a lawyer kif ukoll kuġina tiegħi. U l-segretri tal-foundation.
Għanna Livette Stevens li hija auditura għal-reja treasurer tal-kumpanija. U kuġina. U tzija. Tzija tijaj. U matanna tzija l-oħra Estelle li hija membru fil-board u l-Ġuljan pala il-psychologist advisor. Et tħossok barra mill-ilma x-mentix kuġina jew tzija. Et tħossok nara overwhelmed. Il-ħosni jisni distant cousin. Aħna we're very accepting. Fatt kħidġa kellna ovvjament board meetings u nil-taqaw biex aħna naraw il-foundation fej sejra and la kollox, I mean. Ġvien tom edin fil-bidu jisek? Fil-bidu net, I mean kull minna xie xarejn. Pero tant kienet overwhelming il-support li rċifejna u kemm intlaqgħet tajjeb man-nies li kulħadd jew iċempillek jew jibgħatlek jgħidlek thank you u grazzi li tal-li qed tagħmel. Li jiena ħassejt li qed nagħmel xi ħaġa żgħira għax tant nemmen fihom dawn l-affarijiet li qed ngħin lin-nies. I mean aħna l-foundation l-iktar li rid minna li hija li il-messaġġ jiġi min-nies għan-nies. Hija ħaġa li vera nemmen fiha u hija importanti ħafna li inti qed tisma' Milan tinnis milli jutra xie reklam, li jem xie reklam law, kollo xiejn. Pra nasib meta et taqsam esperienze u et taqsam ċertu affarijiet li għaddejt minnom pala vittma jew tismaħħom milan tinnis, iktar tibqa miegħek. Jiena nemmen fija ħafna, I mean jiena ovvjament jien professjonali, allura nemmen fil-professjonali jiġi jitkellmu jagħtu informazzjoni. Però l-verità hija di li nista' ngħid hija di kulħadd bl-esperjenza tiegħu jiffaċċja l-esperjenzi tiegħu b'modi differenti. Eżattament. Hawn min iżhom kollox ġewwa, hawn min qatt ma jitkellem, ikun hemm esperjenzi fejn nies, pereżempju l-ewwel darba li jitkellmu ta' 40 sena jew ta' 50 sena. Veru ġifieri li qed ngħid hija verità. In fact nixtieq ngħid li l-victim support ikollna klijenti li ġew irrejpjati pereżempju. Li jiġu 10 snin wara l-ġrat illum. Di mhux nax neċessarjament iridu jmorru l-qorti jew hekk imma għandhom bżonn issa jitkellmu fuq. Le, ġifieri professjonisti huma importanti, però jiena naħseb li meta persuna, pereżempju jiena nemmen li llum jekk hawn xi ħadd li għadda minn xi xaddejtent u qatt ma tkellem, qatt ma saqsa l-għajnuna, dejjem ħaseb li normali, persuni jibqgħu jirrepetu. Per eżempju, jekk jiena trabbejt f'ambjent abbużiv, allura jiena nkompli nikkrea ambjenti abbużivi, naħseb inti tifhem. Ekku, I mean il-ħaġa importanti ħafna hija li aħna ovvjament qed nagħmlu ħafna awareness fuq li jekk inti għaddejja minna hemm l-għajnuna tiegħek, però hawn l-għajnuna wkoll għan-nies li huma abbużivi huma stess bħala għall-perpetrators. Jiġifieri kulħadd għandu bżonn l-għajnuna, I mean xejn ovvjament l-affarijiet minn dawn xejn ħadd mod jagħmel tajjeb għax qed tagħmel hekk. I mean iva fil-ħajja dejjem hemm forsi raġunijiet, eksetra l fejn inti qed tagħmel ċertu affarijiet. I mean nixtieq jiena nemmen li fil-ħajja ħadd qatt ma verament jixtieq den lil ħadd ieħor jew li weġġa' lil ħadd ieħor. Nixtieq ħafna nemmenha dik, però sfortunatament hawn ħafna nies li iva jweġġa' lil ħadd ieħor jagħmlu din lil ħadd ieħor. U l-għajnuna għalihom qedhem ukoll. U ħaġa importanti hija di. Ma jfissirx għax inti tifhem għaliex persuna tiweġġa. Jfisser li għandek għalfej taċċetta. Le, żgur li le, affarijiet. X'ħafna nies jagħmlu dażba. Le, eżatt, ħafna nies imbagħad jgħidulek le m'għax dak miskin għadda minn hekk jew dik miskin għaddiet minn hekk. Allura għalhekk qed tagħmel hekk. Iva nifhem, però il-ħajja le, I mean, il-vittma x'għandha dik x'taħti li inti għaddejt minn xi ħaġa li jiena ħambati ħabba fik. Eżatt. U għaw ħafna li sfortunatament. Għale, jessir ħafna, ma lekk għaw bżon ħafna awareness biex n-nis jifmu xinu eżattament, per eżempju, il-violenza domestika. U man, we don't put it under the carpet, u najdu le, di korrajtu le, di jem nsibu l-iskużi. Il-problemi edin hemm, u l-problemi edin hemm, għax ovvjament, sfortunatament, affarijiet serji ħafna jiġru. U mbagħad, din tiġri kollum kien, imma speċjalment ma tiġri xi ħaġa, jisna qatt ma smajna biha imma Tas kemm inna naf il-problemi qegħdin hemm għalfejn isir xi reat serju biex we act upon it jew biex nagħmlu xi ħaġa. Il-fadda l-aħħar kien hemm ħafna demonstrations qed nuru hawnhekk li hemm demonstrations anki barra minn Malta, ġifieri madwar id-dinja kollha mhux Malta biss. Kollha. Però veru sfortunatament xi kultant irid isir xi ħaġa hekk, xi ħaġa reat wara reat. I mean inti tissemmi pereżempju situazzjonijiet ta' rape u jiena naf żgur li ħafna nies li jgħaddu minn rape ma jitkellmux. Ma jitkellmux imħabba x-xejm u l-embarrassment u
Well, ħana jellek ħaġoħra, ħantik eżempju, l-biraħ kont marraġilu xieħbibti għaw, insomma, u kienu jiddiskutu di situazzjoni ta' futboler naħseb jismu Ronaldo. U hemm xi taħseb li jismu Ronaldo. M'intix inti żgħira Julian, Julian. Okej. U milli fimt sa ħanajt milli fimt mara li qed tgħid li jwirrejpja. Xi 10 snin u hemm xi came forward now. U l-ħabib tar-raġel beda jgħid inti taf minn hu Ronaldo taf kemm hu sabiħ da m'għandux bżonn jirrejpja għal xi ħadd. Kulħadd qed jgħid. Da sort of jaqgħu għalih. U l-unika ħaġa li stajt ngħidlu hi rape is not about sex. Rape is about power. Jiġifieri, meta persuna tkun fil-public eye u vera jista' jkollha kwalunkwe modella li jrid, l-unika ħaġa li tonqos hija challenge. Tonqos challenge and the power dissipates. Jiġifieri, mhux qed ngħid li jagħmilha jew m'għamilix, imma hemm Is-suġġett. Ħafna nisa li ma jitkellmux, għax jekk tara l-video ta' Ronaldo din it-tfajla tisfen miha u qed tanqu, allura hemm ħafna tendenza li n-nies jgħidu qed tara kif qed iġġib ruha. U ħafna nisa jħossu din il-xejn għax jgħidu sfint miegħu, kellimtu, ħad drink miegħu. Min ħajjem minni lili, il-mod kif kont qed nisfen miegħu, ovvjament qisni ħaqni. Jew kif kont libsa, jew li ħriġ dak il-ħin kont barra. Fil-verità, ħadd m'għandu dritt jagħmel. Le, laqgħa xejn, jiġifieri fil-verità, mara tista' toħroġ arwina u ħadd ma jmissa. Fl-aħħar mill-aħħar, aħna naraw ħafna bachelor parties pereżempju fejn l-irġiel ineżżaw il-groom u jorbtuh marblu arwin u ħadd ma jirrejpjhom. Vera. Ma dawk għax nisa ħafna iktar. Imma veru, veru, realtà. So, insibba diffiċli nemmen li għax mara tilbes flok jew għalsiet jew dublet kien ħaqqa. Plus, ikolli ngħid, ħafna minn nisa li naħdimt magħhom, daw kienu nisa li kienu ħarġu bil-jeans u l-army boots. Nisa bl-uniformi tax-xogħol. Nisa li ma kienux modelli, kienu kbar, mhux l-isbaħ jew l-ikra, nisa normali. Li ma kienux qed ifittxu ġifier daw ma mhux nisa li jidru l-stereotype li aħna nimmaġinaw. U xorta jkun hemm il-violenza fuqhom. Ftaħtu tas-sajf bdejtu servizz ġdid, suġġett vera għalija naqra sensittiva. Spot. Tista' tgħidilna naqra x'inhu spot? Das-sajf bdejna nitkellmu fuq il-proġett Spot. Aħna jisu xi ġimgħatejn oħra ħanitilgħu l-Ingilterra biex nieħdu training intensiv ħafna biex ngħinu nies li ppruvaw jagħmlu suwiċidju jew familjari u ħbieb li tilfu nies għas-suwiċidju. Dan huwa suġġett vera l-qalbna bħalissa it's very intense, ġifiri. Aħna li nixtieq huwa li niftħu l-bibin tagħna u nibdew nagħtu again free counseling and therapy, family therapy, group therapy, jiġifieri hemm pjan sħiħ. Konna fortunati ħafna li ipproponejna dan il-proġett il-Marigold Foundation wara tul ta' żmien jiġifieri konna fortunati ħafna li tawna l-funding għalih. Ħanagħmlu sena pilot project u t-tier tagħna hu li dan huwa jkun proġett u servizz li jibgħaddej. Il-problema Malta hija serja ħafna, ma ngħidx għax Malta ta' jiġifieri mad-dinja kollha. Sfortunatament jew fortunatament atti ta' suwiċidju they're not publicized, jiġifieri ma nafux eżattament through the media kemm qed imutu nies bis-suwiċidju, titkellem ma' psikjatri u tobba jgħidulek li there's one a day mill-inqas. Meta ngħidu li there's one a day, jiġifieri aħna qed ngħidu li hemm il-fuq minn 300 suwiċidju fis-sena. Ma jistax pajjiż bħal da ma jkollux servizz biex ngħinu n-nies. It is a prevention service, jiġifieri jekk inti jkollok partner jew familjari li jagħmel ta' suwiċidju, jiżdiet iċ-ċans li xi ħadd fil-familja
I was super anyway, ħażin. I bought you. Laqas anki kiku huma m'għandhomx dil-problema, però jkun hemm ħafna emozzjonijiet ta' gilt, kiku kontemm, x'issa. Allura l-miktar ċans li xi ħadd li kellu xi ħadd close to them li jagħmel ta' suċidu li huma wkoll ikunu jridu jagħmluha. U l-ħaġa hija l din hija suġġett li ma tantx nitkellmu fuqha. Naħseb hawnnies li hija suġġett diffiċli, però anki mhix healthy li n-nies jisimgħu li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli literalment jisimgħu fuqha, però llum bl-internet jekk inti tidħol fiċ-chats xorta ġifieri ħadd tkun dispost li tkun ikollok iċ-ċans tisma' fuq il-suiċidju. Jina nemmen li verament hemm bżonn ta' servizz. Nispera li ikolli iktar ċans li tkellmu iżjed fuq Victim Support Malta għax nemmen li meta jkun hemm servizz bħal tagħkom fejntom tippruvaw ma jkunx hemm waiting list għax naflew ħafna servizzi, però r-realtà hija li iktar ma jgħaddi żmien in-nies qed ikunu iktar open li jsaqsu għall-għajnuna, però fl-istess ħin għax qed insaqsu għall-iktar għajnuna qed ikun hemm ħafna waiting list. U allura jkun hemm il-frustrazzjoni. Naħseb hawn ħafna nies li batgħu bħalek kif. Naħseb ma tantx hawn ħafna nies li jnexxilhom jagħmlu li qed tagħmel int. Le, jien qed nipprova nbiddel naħseb esperjenza tant negattiva ġo waħda pożittiva min għall-fatt li ngħin lin-nies u qed nipprova nagħmel xi ħaġa biex nagħmel hopefully differenza. It means a lot u naħseb it helps me naħseb cope with l-esperienza sfortuna. Hawnhekk qed naraw ritratt mal-President ukoll. Ekku, I mean dik ukoll min kienet għalija qatt ma mmaġinajt li l-President ta' Malta ħadd ċempilli biex tgħidli grazzi talli qed nagħmel. Jien għalija kif għadlek qabel qed nagħmel xi ħaġa biex ngħin lin-nies, però minn ovvjament nixtieq nirringrazzja lill-eċċellenza tagħha kif ukoll lill-mod kif biex chest fund tas-support kollu li ovvjament tawna li tal-belief u tal-għajnuna li huma jemnu li qed nagħmlu xi ħaġa tajba. Ġifieri naħseb affarijiet bħal dawn iktar naħseb ituk dak il-koraġġ li spinta li tajt le jien qed nagħmel xi ħaġa tajba. Nagħmel qed nagħmlu. U ovvjament irid inkomplu għax hemm ħafna xogħol. Però qed tħoss forsi you're on the right track to hopefully making a change, a positive change. You're on the right track li tagħmel bidla. Ekko, li tgħin. And you're on the right track li jiena għandi feeling li ntassir famusa. Għax għandek talent. Kellek konċert verament speċjali. Kien speċjali ħafna. Kien hemm ukoll kellek l-opportunità tagħmel film ta' ommok u. Ekko, I mean, kebel forsi ommi kienet il-biggest fan tiegħi fil-fatt dis-sena kienet diffiċilissima li qed nagħmel xi ħaġa bħal din mingħajra. Għax ovvjament kuljum kien ċempli la għandna bżonnek ma rridu morru hemm. Però hemm qiegħda ta' ġo qalbek qiegħda. Ġo qalbi qiegħda ma noqqas ovvjament tħossu immensament. Allura ħa kelli nagħmel a little tribute għalija li marta jeb ħafna ukoll. Kienet tribute perfetta. Aha, li jistħoqqa ovvjament. Jiena nemmen li inti ħatikber fuq livelli verament differenti. U veru nirringrazzjak li ġejt fil-program, veru ħadd pjaċir. Julian, bħal dejjem, veru grazzi għas-servizzi li inti jew chairman u veru you're on the board. Jiena naf li minn wara l-kwinti inti tagħmel ħafna xogħol. Jiena kelli l-opportunità li naħdem miegħek il-Caritas, ġifieri naf kemm taħdem. Verament nirringrazzjak u nispera li nerġgħu iktar l quddiem nerġgħu niltaqgħu biex nitkellmu iktar fuq is-servizzi u kif qed jiżviluppaw. Allum daqshekk jiena veru ħadd pjaċir niltaqa' magħkom, narakom il-ġimgħa d-dieħla.